Pesta, kanċer u t-tixbija ma' Adolf Hitler huma tliet aġġettivi li l-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Salvo Mallia tal il-Prim Ministru Joseph Muscat u f'intervista ma' The Malta Independent iddefenda dawn id-dikjarazzjonijiet kollha. F'intervista l-Star Candidate ta' Simon Busuttil sostna li dan huwa diskors f'postu. Tkellimt ukoll ftit fuq Joseph Muscat. Kemm il-darba. Però użajt ftit lingwaġġ ukoll kolorit. Dal-aħħar għatlu kontat qabbiltu li huwa l-aktar diżastru mal-pesta li huwa kanċer u dal-aħħar. Le, dik mhux jingħata, però naqbel magħha. Mhux jingħata, xewit għalli huwa kankru, naqbel magħha 100%. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista insista għal iktar minn darba li qabbel il-Prim Ministru Joseph Muscat mad-dittatur Hitler. Għajdi għalfejn Joseph Muscat Adolf Hitler. Joseph Muscat Adolf Hitler għax qed juża l-istess sistema tiegħu. Kienu ħafna fil-Partit Nazzjonalista li stqarrew li mhumiex komdi bid-diskors ta' Mallia. Iżda minn dawn Mallia jiġi jaqgħu jqum. With hindsight ma jdispjaċikx li għadda kliem. Laqqas xejn nerġa' ngħidu. Għanzi, ninsostnija. Saħansittra meta mistoqsi fuq l-eks deputat Filip Mifsud, Mallia wieġeb hekk. Infatti kien hemm battibek bejnek u bej Filip Mifsud li kien kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Inti deskrivejt lil Filip Mifsud bħala an ignorant asshole. U dan għax umilment għal inti liability għal-partit. Iġifieri taħseb li jinsab Filip Mifsud. Mela, da Filip Mifsud iġifieri. U ekku, dan nixtaqbel dibattitu x'darba miegħu. Forsi Salvo Mallia irid jagħmel id-dibattitu wkoll għax jemmen li hu l-iktar wieħed għaref. Il-buffu. Għaliex sar? Il-buffu, għax il-buffu għal-għaref. Bil-opinjoni tiegħi il-buffu huwa l-għaref. Minkejja x-xettiċiżmu ta' ħafna fil-Partit Nazzjonalista, Busuttil li jażlu waħdu u approvah jiddefendih il-ħin kollu. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista huwa tajjeb għal nies bħal Salvo Mallia.